L-Ambaxxata Amerikana f'Malta f'kollaborazzjoni mal-Kamra tal-Kummerċ nediet ir-raba' edizzjoni tal-programm tal-Akkademja għall-Intraprendituri Nisa l-AWE, konferenza li laqgħet aktar minn 30 mara intraprendituri li applikaw għall-programm AWE tad-Dipartiment tal-Istat Amerikan. L-Ambaxxatriċi Amerikana Constance Milstein u l-President tal-Kamra tal-Kummerċ Chris Vassallo Cesareo esprimew l-entużjażmu tagħhom għall-programm u l-parteċipanti kollha fil-waqt li faħru l-enerġija u l-innovazzjoni ta' dawn in-nisa. Cesareo saħaq li huwa ta' onur il-Kamra tal-Kummerċ għal darb'oħra ġiet fdata mill-Ambaxxata tal-Istati Uniti u mid-Dipartiment tal-Istat Amerikan biex twassal dan il-programm fatt li jikkonferma l-importanza u l-prestiġju taċ-Chamber fil-promozzjoni tan-nisa fin-negozju. Intant il-kap tal-istrateġija tal-medja u l-komunikazzjonijiet tal-Kamra tal-Kummerċ Rachel Bondi Attart saħqet illi permezz ta' dan il-programm il-Kamra qed timmira li tagħti għodda gwida u konfidenza lil dawn in-nisa biex jinnavigaw fid-dinja tan-negozju.